Fl-Imtarfa, Joseph Muscat qal li rridu nressqu liċ-ċittadini lejn il-politika u lill-politiċi lejn in-nies. Qal li l-politiċi ma jistgħux jalqu għajnejhom għal-nies li qed jgħidu li xebgħu mill-politika kif inhi. Joseph Muscat qal li għall-kuntrarju ta' Lawrence Gunzi, il-Partit Laburista ħadan il-messaġġ u qed jaġixxi dwaru billi qed jitlob il-kontabilità fost il-politiċi. Saħaq li l-każ tal-500 € fil-ġimgħa li Lawrence Gunzi talilu nnifsu lill-kabinett minn wara dar kulħadd komplet timbotta lin-nies il-bott mill-politika. Waqt li fakkar li huwa ma kienx aċċetta li jingħata din iż-żieda, kompla li l-Partit Laburista bil-proposti tiegħu għal kontabilità fost il-politiċi qed jibgħat sinjal ċar ta' stil ġdid ta' politika. U l-politika ma tistax tikseb jew tixtri ir-rispett għax tibni parlament ġdid. Ir-rispett ma tixtrihx b'dak il-mod, ir-rispett tiksbu u tiksbu billi tagħti dawn is-sinjali illi turi li trid is-serjetà fost il-politiċi għax il-politika u s-soċjetà hekk jixraqilhom. Illum ninsabu f'sitwazzjoni fejn il-Gvern waqa'. Il-ġudikatura qed tapnet b'każijiet ta' allegata korruzzjoni u jekk ma neħdux ħsieb il-Parlament mhux se jibqa' istituzzjoni soda. Joseph Muscat qal li l-proposti li joħroġ bihom il-Partit Laburista u li se jkompli joħroġ fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin huma frott ta' 4 snin ta' ħidma u konsultazzjoni. Il-mexxej Laburista żied li track record ta' Lawrence Gunzi fejn jidħol wedit kulħadd jaf x'inhu. Ħanqabbel mal-elezzjoni ta' 5 snin ilu fejn il-Prim Ministru kien qal li ħajneħħi l-waiting list fl-isptarijiet u ma għamilix, ħajnaqqas b'10 punti perċentwali l-income tax u ma għamilix, illi ħajirranġa il-mepa u ma jagħmilix. Jiġifieri il-poplu jaf illi jipproponi x'ipproponi. Gonzi PN, il-problema mhux li tipproponi min-naħa ta' Gonzi PN, imma illi ma jwettaqx. Il-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista kompla Joseph Muscat irnexxielu jdaħħal stil ġdid ta' politika li taqgħat lil kulħadd. Din mhijiex elezzjoni sempliċiment bħall-oħrajn, mhijiex tal-blu tal-aħmar. Hija elezzjoni li qed tagħti sens ġdid ta' politika. Aħna qegħdin naffrontawha din l-elezzjoni bħala moviment li nafu li flimkien qegħdin persuni li dejjem kienu mal-Partit Laburista flimkien ma' nies mhux biss li ma kinux mal-Partit Laburista manka immilitaw kontrih il-Partit Laburista. U din hija ġenwinament naħseb jien paġna ġdida u importanti fl-istorja politika ta' pajjiżna, paġna importanti li ħankunu qegħdin nikdbu flimkien u għalhekk hemm din is-serenità li ġejja mill-fatt illi ninsabu konvinti b'dak li qegħdin nagħmlu, nafu li rridu nfehmu lil xi nies li din hija l-istil il-ġdid tal-politika, l-idea l-ġdida tal-politika, imma konvinti li l-poplu Malti lest li jingħaqad mal-għajta ta' Malta tagħna lkoll.